Għaddi ġimgħa minn meta l-Prim Ministru Robert Abela wieħed li se jwieġeb id-domandi kollha dwar id-deals tiegħu mal-allegat kriminal Christian Borch. Lejla, ara ekstra u tajt l-ispjegazzjoni sħiħa. L-intervista fuq Extra xandret u Robert Abela baqa' ma wieġeb xejn, anzi għamu aktar mistoqsijiet u għal darb'oħra Robert Abela għamel weda li ma żamx. F'artiklu fis-sit The Shift News, il-professur Ranier Fsadni jitkellem dwar dan id-deal fejn Abela itrasferixxa x-xiri ta' plot f'Ħażabbar lil Christian Borch fejn kif ikkonferma l-Prim Ministru stess u għamel profit mid-deal iżda baqa' ma qalx kemm kien il-profit. The Shift jispjega kif mhux normali li l-avukati jidħlu fi transazzjonijiet kummerċjali mal-klijenti tagħhom. Borch kellu 25 sena meta sar dan id-deal u kemm kien il-valur tal-proprjetà għadna ma nafux għaliex Abela għal xi raġuni qed jaħrab milli jwieġeb. Kemm tiswa il-proprjetà? Kien diġà weġibt id-domandi kollha dwar dan is-suġġett, nifhem li ma tixtiequx li nitkellmu dwar il-futur ta' dan il-pajjiż jiena. Imma il-Prim Ministru ilna nistennewk sija u nofs. Prim Ministru, il-bieraħ lanqas fuq Extra ma wieġibt. Prim Ministru lanqas it-Times ma wieġibt. Prim Ministru ma wieġibtni xejn. Prim Ministru. L-artiklu ta' The Shift jispjega wkoll kif dan it-tip ta' trasferiment ta' proprjetà huwa magħruf li jintuża bħala lakuna legali għall-evażjoni tat-taxxa u l-ħasil tal-flus. Allura biex ineħħi kull dubju ta' dan, kull ma jrid jagħmel Robert Abela u li jwieġeb mistoqsija sempliċi ħafna. Inti tgħid kelma li ħadd wieġeb il-mistoqsijiet kollha tal-ġurnalisti iżda li m'intix tweġibni. Tista' tgħidli kemm ħażmien bejn il-konvenju u trasferiment? The Shift jinnota kif minflok iwieġeb għad-domandi, Robert Abela qed jipprova jqarraq bin-nies, jipprova jnessi dan l-iskandlu u jattakka lil Partit Nazzjonalista. Ranier Fsadni jisħaq b'mod ċar li din l-attitudni ta' attakki fuq l-oppożizzjoni mhux se tnessi dawn il-mistoqsijiet li qed ikomplu jqumu dwar ir-relazzjoni u d-deals ta' Abela ma' Christian Borch.